se jibda jitħallas bil-qoddim l-ewwel pagament tal-boros ta' studji amministrati mill-Gvern lil żgħażagħ u persuni li ma jkollhomx biżżejjed flus biex ikopru l-ispejjeż inizjali relatati mal-istudji tagħhom. Dan tħabbar mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika ta' żgħażagħ Laburisti bit-tema Good Politics for Our Future bħala parti mill-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej. Dr. Abela spjega li hemm studenti li jirbħu boros ta' studju għal masters u dottorat iżda minħabba ċirkostanzi diversi ma jkollhomx il-finanzi meħtieġa biex jagħmlu l-ħlas tal-bidu. Għal dak iż-żgħażagħ li ma jkollhomx fondi biżżejjed biex javvanzaw l-ewwel pagamenti imbagħad jiġu rimborsati mill-scholarship, ikun il-gvern illi joħroġ il-pagamenti mill-ewwel u mbagħad ikompli l-scholarship mod normali biex nagħtu dik l-imbottatur inizjali mill-fondi tal-gvern. Il-mexxej Laburista ħabbar ukoll li se jiġu aġġornati l-proċessi tal-ippjanar sabiex jiġu permessi l-installazzjoni ta' strutturi li jintużaw għal obstacle course race, filwaqt li se tiġi żviluppata wkoll app li turi l-lokazzjoni u l-ħin tal-ftuħ tal-faċilitajiet sportivi madwar il-pajjiż kollu, kemm dawk amministrati minn Sport Malta u kemm dawk privati. F'din l-attività, il-Prim Ministru tkellem dwar il-pjani li hemm mal-Medical School li twettqu fi żmien qasir ħafna. Ġalla darba l-poplu Malti wawċi jagħti l-fiduċja tiegħu lill-Partit Laburista fit-30 ta' Mejju li ġej. Dwar l-edukazzjoni, il-Prim Ministru tkellem dwar il-proposta tal-Individual Learning Account li tħabbret ftit tal-jemilu, fejn innota li dan se jkun investiment li jħeġġeġ aktar edukazzjoni u allura aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. F'dan l-isfond, il-Prim Ministru fakkar kif Gvern Laburista għandu track record qawwi fil-qasam edukattiv, fosthom permezz ta' ftehimiet kollettivi bl-aqwa kundizzjonijiet tax-xogħol tal-għalliema. Fis-sfond ta' dan, Dr. Abela aċċenna favur aktar bilanċ bejn il-ħajja edukattiva u dik privata u għalhekk li l-Partit Laburista diġà qed jipproponi aktar proposti favur l-isport u l-involviment aktar dirett fil-kultura. Walek ħalli nkomplu naħdmu ta' kuljum, ħalli nkomplu niksbu l-fiduċja tal-poplu tagħna, nibqgħu ta' kull ġurnata nispjegaw il-miżuri tal-manifest, ħalli nikkontribwixxu lejn it-titjib tas-soċjetà tagħna, int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Grazzi lil kulħadd.